ħafna jassumu li Nostradamus għamel xi profeziji li fil-fatt saru realtà. Nostradamus kien bidem makak, pero ovvjament kien limitat għal dak iż-żmien, ġifieri pereżempju u kien astrologu, u kien jipprova jagħmel anke xi fejqan xi mediċina dak iż-żmien fi żmien kien hemm il-pesta. U kien inventa xi pastilji biex ifejqu l-pesta ma rnexxewx ovvjament. Imma kien kiteb dawn l-esjekl, centuries, kienu kwattrini li m'għandhomx data, ġifieri mhux qegħdin kronoloġiċi, mhux wara xulxin, pereżempju 1567, 1560, ġifieri qegħdin imħawdin, issemmaw xi dati fihom, all right? U mimlijin metafori, simboli u tinterpretom kif trid. U ħafna jgħidu dan abbassar Hitler u l-Ġermaniżi għax hemm il-kelma pereżempju Ġermejn u mill-kelma Hister.